Juri, nsellimilkom nilqakom għal din l-edizzjoni tal-programm Flusek illum miegħi Silvana kallus fin-nuqqas ta' Clarissa. Ħa nitkellem ma' Roberta Bellizzi li ma ħasser nitkellmu dwar ir-relazzjoni bejn l-investitur u l-intermedjarju finanzjarju b'enfasi partikolari dwar ċentri speċjalizzati dwar l-investimenti. Se insiru nafu aktar x'inhu ma' dawn iċ-ċentri nilqakom fil-programm. Roberta, kif semmejt fil-introduzzjoni jiena semmejt dawn iċ-ċentri speċjalizzati dwar l-investiment. Tista' telabora naqra inti dwar dawn iċ-ċentri. Nirringrazzjak l-ewwel nett u minsellimlek u nsellem it-telespettaturi tagħna. Mela, dawn iċ-ċentri tal-investiment u ilhom miftuħin issa 3 snin u ma nferxin tista' tgħid ma' Malta u għawdex kollu. Fihom insibu nies speċjalizzati li jagħtu parir, kif ukoll jilqgħu applikazzjonijiet li għandhom x'jaqsmu ma' isma, bonds, polozz tal-assikurazzjoni, tista' tgħid dak kollu li hu relatat ma' l-investiment. Kif taf l-investiment u xi ħaġa ħajja, ġifieri s-suq u xi ħaġa li hemm volatilità fih, u għalhekk importanti li jinfittxu l-għajnuna ta' esperti f'dan is-settur. Il-vantaġġ ta' dawn iċ-ċentri u li inti għandek mhux il-konsulent finanzjarju biss li qed jimmonitorjalek il-portafol tiegħek u jsegwilek l-investimenti, imma hemm tim warajk, jiġifieri hemm tim ta' 6 oħra konsulenti li jiddiskutu il-portafol, jaqsmu esperjenzi, allura dak huwa vantaġġ għax inti qed titgħallem mhux mill-esperjenzi tiegħek stess, imma wkoll ta' sħabek. Barra minn hekk l-infrastruttura li hemm warajhom hemm nies li jagħmlu riċerka fuq is-settur u dejjem iżommuhom aġġornati. Ekku, isir training kontinu, ġifiri, is-suq hija xi ħaġa ħajja, jkun hemm aħbarijiet li joħorġu minn minuta l minuta u jkun importanti li dawn inżommuhom informati. Kif rajna dil-ġimgħa pereżempju, kienet ġimgħa fejn rajna ħafna volatilità fis-suq internazzjonali. U għalhekk ikun importanti li dawn in-nies aħna ikun għalina faċli biex nikkomunikaw magħhom, ħalli mbagħad min-naħa tagħhom huma jkunu jistgħu jikkomunikaw mal-klijent. S'intendi dak li jkun affettwa l-portafol u l-assi li hu parti mill-portafol tagħhom. U nimmaġina li jkun hemm relazzjoni kontinwa u jkun hemm kuntatt kontinu wkoll. Eżatt, jiġifieri l-kuntatt irid isir min-naħa ta' tnejn, jiġifieri aħna responsabbli għall-klijenti tagħna, però l-klijent ukoll irid jieħu interess u jsegwi dak li għandu. Ġifieri meta inti tieħu parir, ma tistax tgħid ħadd parir għamilt l-investiment u tlaqt kollox fil-kexxun. Jiġifieri trid tinteressa ruħek u segwi xi ftit jewwis. Barra minn hekk però ċ-ċentru ta' l-investiment jagħti wkoll sens ta' privatezza. Jiġifieri dak li jkun jekk imur f'ċentru minn dawn iħoss li għandu attenzjoni kif inhu imqassam il-fatt li inti tidħol f'kambra mal-konsulent tiegħek. Għalhekk importanti li nagħmlu appuntament ħalli dak li jkun jista' jtina il-ħin li s'intendi aħna jkunna ċans niddiskutu il-portafol tagħna u forsi nserħu moħħna mill-affarijiet li jkunu għaddejjin u xi kultant nisimgħu jinkwetawna. Jiġifieri il-komunikazzjoni hija importanti u xi ħaġa li rridu nżommu dejjem miftuħa. Apparti minn hekk ħaġa li importanti li ngħid li l-konsulent ikun liċenzjat. Importanti ħafna. Iva, u importanti wkoll li naraw x'tipi ta' liċenzji kollu u naraw ukoll li kemm jista' jkun ifhemna bil-mod tagħna, ġifieri da mhux kulħadd jifhem bl-istess mod. Ġifieri li tkun kapaċi jinżel għal-livell tagħna u jispjegana sakemm aħna nifmu u nkunu komdi b'dak li akkwistajna jew li ħan jieħdu. Ninżlu ġifieri li nitkellmu lingwaġġ illi dak li jkun se jifhmu x'vera li x'kultant it-terminoloġija li nużaw anke f'dal-programm stess. Jista' jkun illi ċertu investituri jew telespettaturi l-qas biss jifhmuha. Fil-fatt ġieli għamilna programmi biex nispjegaw ċertu terminoloġija. Ekku. Mela, ħan nammana naddi għal mistoqsija li jmiss ġiġi li tkellimna fil-programm Flusek dwar fact find xinu, jew inkella qabel konna najdulu kien hemm terminoloġija oħra li ma xinu fact find? Jew suitability test, fact find, suitability test. Fact find hija għodda importanti kemm għall-investitur
Kif ukoll għall-konsulent finanzjarju, ġifieri true l-fact find mill-mistoqsijiet li aħna nagħmlu u sintendi mir-risposti li ħajtina l-klijent u għaw nixtieq ngħid li m'għandniex għalfejn iddejqu u nwiġbuhom daw il-mistoqsijiet għax xi ħaġa konfidenzjali u ħanużawhom ir-risposti purament biex aħna noħorġu il-parir minnhom. Ġifieri rridu nkunu ċari fir-risposti tagħna u kemm jista' jkun noħorġu dak li veru ġejna għalih. Ġifieri l-lan tagħna, l-oġġettiv tagħna irid joħroġ minn dal-meeting li aħna nagħmlu. Issa aħna bħala poplu, kemm ma tantx aħna poplu riservat, ġifieri jekk inkunu komdi ma dak li jkun ħa noħorġu kollox. U l-biċċa kbira tal-laqgħa mal-konsulent finanzjarju isir b'mod apert, ġifieri bla ma traf inti tkun qed tirrispondi għall-mistoqsijiet tal-konsulent tiegħek. Però importanti li bħal speċi jekk aħna fejn ma nifmux, fejn aħna forsi nixtiequ li ngħidu fejn fien, jekk aħna rridu imax, jekk aħna għandna li forsi nħallu xi flus għall-eredi tagħna, importanti li dawn l-affarijiet joħorġu fil-fact find. Forsi tajjeb ukoll ngħid nagħmilha ċara li aħna parir ma nistgħux intuħir xi ħadd li għandu prokura pereżempju, għax aħna fil-fact find ħa noħorġu il-profil ta' dak li jkun. Kemm wieħed jiflaħ għar-riski, kemm wieħed forsi jaffettwawh il-volatilità fis-swieq. Allura aħna bil-fors irridu nagħmlu l-fact find il-min ħan investu. Ma nistgħux nagħmlu l-fact find il xi ħadd ieħor. Però ma jimpurtax jekk aħna forsi ħammorru għall-ewwel meeting mal-konsulent finanzjarju nieħdu xi ħadd magħna, forsi nħossuna iktar komdi, forsi dak li jkun jafres jesprimi ruħu iktar minna. Ibda' sekk ma jimpurtax, imma ma nistgħux nagħtu parir jekk mhux il-min proprja ħajjinvesti. U normalment x'informazzjoni tiġbru fil-fact find? Kif inhu strutturat? Eħe, sewwa. Mela, ara, nibdew b'xi ħaġa veru bażika. Per eżempju, l-età ta' dak li jkun, id-dettalji fejn joqgħod, jekk għandux proprjetà oħra, jekk għandux dipendenti, jekk għandux tfal, l-età tagħhom. Mbagħad forsi ngħaddu għas-salarju. Per eżempju, naraw x-salarju għandu llum u x-commitments għandu, ħalli naslu finalment għall-bilanċ. Mela jekk naraw li dan il-persuna qed jonfoq iktar milli qed jaqla, hemmhekk there is a concern, irridu nedressjawha. Forsi mela mill-lassi li għandu preżenti, jiena rrid nara li jibda jieħu imax. Ħalli nagħmlu tajjeb għal dak in-nuqqas. Min-naħa l-oħra jekk bniedem qed jaqla. Imma ma tantx għandu commitments, forsi jkun għadu żgħir, jkun għadu jgħix mommu, hemmhekk nippruvaw inħajruh jibda jwarrab dik ix-xi ħaġa. Naraw jekk forsi għandu xi dejn u għandu x-polots li qed jagħmlu tajjeb għalihom. Naraw forsi jekk u ximħajjar jibda xi retirement plan, għax forsi jkun għadu żgħir allura tajjeb li nibdew nippjanaw fil-bidu. Mbagħad forsi ngħaddu wkoll għal x'għandu bħalissa. Minn hemm ikollna stampa ċara tal-esperjenza li għandu l-klijent fis-suq. Jekk xi darba kellu xi investiment u kien hemm volatilità, x'għamel? Ħareġ meta kien hemm dal-forsi il-waqa' fis-suq. Jew żammu u ħareġ iktar il-qudiem, mela kien komdu forsi li jistenna u għadda it-taqlib u mbagħad ħareġ iktar il-qudiem. Ġifieri hemm juri il-maturità fl-investiment ta' dak li jkun. Ġifieri dan kollox joħroġ mill-fact find. Finalment naslu wkoll għall-oġġettiv ta' dak li jkun, mela forsi fejn ha fien, irid imax bil-flus li ħajinvesti l-lum, jew il-palissa m'għandux bżonn nimax għax bil-paga qed jgħaddi u jgħaddi sew u jixtieq jibda jġemma somma. Hemmhekk s'intendi aħna l-parir tagħna ħajkun differenti. Però tajjeb li ngħid ukoll li l-infrastruttura tagħna tgħinha biex kemm jista' jkun inkun uniformi fil-parir tagħna. Mela jekk ġi klijent u ħa parir f'ċentru partikolari, u mar għal second opinion ximkien ieħor, dan il-parir ħajkun uniformi, ħajkun l-istess. Mar fej mar.
Mar fejn mar, eżatt, eżatt. Għax aħna jkollna linji gwida li joħorġu mill-infrastruttura tagħna. Allura s'intendi aħna nkunu nistgħu niggwidaw il dak li jkun b'mod uniformi. Fadlilna ftit minuti u ċorta sensaqsi, għalfejn għandu wieħed jieħu parir? Mela, huma varji il-raġunijiet għalfejn għandu wieħed jieħu parir. Però Benjamin Franklin jgħid, fail to plan, plan to fail. Iġifieri il-fatt li wieħed jippjana u fejn hu fil-fażi tal-ħajja tiegħu huwa importanti għal dak li jkun. Iġifieri importanti mhux li ppjana biss u li jieħu parir, imma jsegwi s-suq, jieħu interess, imur għall-laqgħad daw li jkunu edukattivi fuq il-finanzi fl-irħula, jsegwi programmi bħal daw, kollox jgħin, jgħin biex dak li jkun jifhem il-konsulent finanzjarju tiegħu u anka wkoll biex isegwi u jkun jaf x'qed jiġri. Roberta, nirringrazzjak ħafna ta' din l-informazzjoni.